Fl-Istret ta' Hormuz l-attività baqgħet l-istess. L-Iran iddikjara dan il-passaġġ marittimu dinjewlieni bħala magħluq sakemm l-Istati Uniti tneħħi l-imblokk fuq il-portijiet Iranjani. L-Speaker tal-Parlament Iranjan Muhammad Bagher Ghalibaf appella lill-President Amerikan Donald Trump biex jirtira dak li sejjaħ imblokk li ma jagħmilx sens wera l-fema lill-kontroll tal-Istret ta' Hormuz u tal-Iran biss. Ghalibaf iddikjara wkoll li l-Amerika u l-Iran għamlu passi l qudiem fit-taħdidiet ta' bejniethom. Qal ukoll iżda li ż-żewġ pajjiżi għadhom lura sew milli jilħqu ftehim mal-paċi. Min-naħa tiegħu mal-ġurnalisti fl-Oval Office fil-White House, Trump qal li l-imblokk Amerikan fl-Istret ta' Hormuz sa jkompli sakemm dik li sejjaħ it-tranzazzjoni tal-Istati Uniti mal-Iran tkun kompluta għal kollox. Stqarru ukoll li hemm diskussjonijiet fi kliemu tajbin ħafna mal-Iran. Dan fil-waqt li qal li l-Amerika mhix sa tħalli lill-Iran jagħmel pressjoni fuqha jew jeddidha bil-kontroll tal-Istret ta' Hormuz. U flaqa li fost temi oħra messet ukoll mal-konflitt, il-President Iranjan Masoud Pezeshkian akkuża lill-Istati Uniti li qed tipprova tċaħħad lill-Iran mid-drittijiet tiegħu stess. Ġie kwotat jgħid li Trump m'għandu l-ebda raġuni għalfejn iċaħħad lill-Iran mid-drittijiet nukleari tiegħu. Il-ftehim ta' waqfien mill-ġlied għal ġimagħtejn bejn l-Istati Uniti u l-Iran jiskadi nhar l-Erbgħa.